Weekends ta' minni l-aktar ansjus, messaċ fil-ħodu l-bqija no news. Insaqsi kif inti rispondi fit-tart, niddejjaq naħseb li qiegħda ma' xaħat. Nixtieq intik bis-sieq bħal Sanji misek nami kull darba li narak. U naħlef minn ixami bl-imħabba nsi fit-tajjeb u l-ħażin ma taf fil-ħadd aktar li drak. Ma xbajt iħobbu mid-del qed tagħmilli ħajti infern li kien għalija nolli livell għat li l-ħin mhux tajjeb għadnija u xejn għadu ma nbidel. Onestament drajt noqgħod waħdi m'hemmx telfa, id-dar ninbena mill-wejt x'nerfa. ċetzna tfajlit li qed nerda, nipprova ma ninqabadx fil-merda. Norqod inqum noħlom fuqha xejn sewwa fakit imma relax. Nispera qegħdin hemm għalik fid-DMs għax ħanżomm il-bot mit-text. And it's the downward spiral. Ħasra m'intix il-persuna li maħħa qed nibni ma nafx nofri. Talenti li ħadd ma joħodli, l-isbaħ li mnix l-isbaħ u xorta nfajliet li jriduni. Jekk xi darba ma jħobni ħadd aktar, dejjem hemm jiena u ommi. Mela relax.